klim ta' tifħira għal proposti tal-Partit Nazzjonalista. Iż-żieda fl-istipendju lajnuna l-first time buyers fost l-iktar proposti mfaħra miż-żgħażagħ Hawnxin. Dan meta Bernard Grech iltaqa' ma' diversi żgħażagħ f'Għawdex fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jisħaq fuq l-importanza li ż-żgħażagħ jingħataw l-inċentivi kollha biex ikunu jistgħu jirnexxu f'pajjiżna. Dawk li tkellmu ma' Bernard Grech faħru l-proposti li qed joħroġ il-Partit Nazzjonalista b'mod partikolari l-investiment ta' biljun euro f'għaxar setturi ekonomiċi ġodda li għaż-żgħażagħ se jkunu qed joħolqu impjieg pagi illi jrendu. Fil-fatt, għal Għawdex b'mod partikolari, Bernard Grech wiegħed kampus ġdid tal-MKAS li jkun jiffoka fuq is-setturi li fuqhom se jibni l-ekonomija gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Iżda l-aktar proposta li laqtet liż-żgħażagħ kienet dik li jżidu l-istipendi b'25 fil-mija u l-proposta tal-first time buyers li għalhom gvern ġdid tal-Partit Nazzjonalista qed joffri għajnuna sostanzjali dan billi jagħti lura nofs l-interessi tal-ewwel 5 snin fuq is-self li jieħdu mill-banek meta jisselfu biex jixtru proprjetà. Intlaqgħu tajjeb ukoll il-proposti ta' trasport tal-massa u l-impenn li l-Partit Nazzjonalista għandu lejn l-ambjent ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nagħta merħba sabiħa ħafna miż-żgħażagħ f'Għawdex fejn kompla jisma' wkoll dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom u dwar l-idejat tagħhom għall-futur ta' pajjiżna. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista waqt din l-attività organizzata mill-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista kien hemm Anne-Marie Grech, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, il-President tal-MZPN Gabriel Mikallef, kif ukoll kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq 13-il distrett.